Attende Domine, et miserere, via peccavimus tibi, ad resumere omnium redemptor, oculos nostros supplevamus flentes, exaudi Christe supplicantum preces. Attende Domine, et miserere, via peccavimus tibi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Kristu huwa ir-Rajt tajjeb. Mhux biss jieħu ħsieb il-merħla tiegħu, iżda għalija jagħti ħajtu. U għan-naġġ tiegħi nagħti ħajti. Jien u int nagħmlu parti mill-merħla infinita tal-feddejn. Iva, għalina l-koll, mingħajr l-ebda distinzjoni, huwa offra ħajtu biex il-koll nerġgħu niksbu fija il-ħajja fih. Fl-aħħar momenti ta' ħajtu, qabel rat ruħu lill-Missier, Ġesu jintabaħ li kien fadallu xi ħaġa li għadha tiegħu. Kien baqa' ommu. Tlonk idur lejn ommu u jgħidilha: Mara, hawn ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu: hawn hi ommok. L-Evanġelista Ġwanni jagħlaq bil-kelmiet u d-dixxieplu ħadha għandu. Marija hija l-aħħar rigal ta' Ġesu lilna u b'hekk issir mill-ġdid omm. Marija hija ommi u ommok. Ejjew bħal Ġwanni nieħdu lil Marija f'darna. Tieħu lil Marija f'darek ifisser li hi tkun għalik omm. Tagħmlek tkun dixxieplu ta' bina. Tgħinek toqgħod fis-silenzju u tisma' il-kliem ta' bina. Turik kif għandek tgħix kelmtu ta' kuljum. Tgħinek tifhem xi jfisser tħobb. Turik kif tfaħħar lill-Missier bil-ħwejjeġ kbar li huwa wettaq miegħek. Verġni Birka, inti ir-rigal ta' Kristu lilna. Inti jomna, ejja magħna. Bħal Ġwanni aħna nilqgħu, idħol fid-djarna, idħol f'ħajjitna, għaliex il-jum ġa wasal biex jintemm. U jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Nixtiequ iva nwettqu dan il-kliem, iżda spiss naqtgħu qalbna, nibżgħu mid-dbatija. Għalina is-salib spiss ifisser kastig, bluwa, skandlu. Iżda int u Marija imxejt it-triq kollha, imxejt wara ibnek, imxejt it-triq tas-salib. Nitolbuk għalhekk illum imxi magħna f'dan iż-żmien partikolari ta' ħajjitna biex bħalek ninteqħu li t-triq tas-salib hija t-triq tal-ħajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalva. L-ewwel stazzjon. Ġesu jagħmel l-aħħar ikla mad-dixxiepli tiegħu. Adoramus te Christe et benedicimus tibi, quia per sanctam crucem tuam redemissimum. Mill-Vanġelju skont San Ġwan. Billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja lant il-Missier u li kien ħab lil tiegħu ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel, qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu,
ħa fardal u rabtu ma' għandu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxittu għomlhom bil-fardal li kellu ma' għandu. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom: Mela jekk jien il-mulej u li mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intkom għandkom taħslu saqajn xulxin. F'Kana, il-mulej Ġesu il-mistieden għat-tieġ jistqar: Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Issa is-sija waslet. Hija s-sija tal-imħabba. Hija s-sija li fiha l-arus juri mħabbtu lejn arustu. Hija s-sija tat-tieġ. U li kien ħabb lil tiegħu ħabbhom għall-aħħar. Li mgħallem jinżel mantar u jilbes il-fardal. Sit il-mejda iqum mill-mejda u jsir għaddej. Dak li kollox sar bih u kollox fih iżomm jgħid: Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Anke llum, kull nhar ta' Ħadd, il-mulej għadu jistedinna biex ninġabru madwar mejda, l-altar, u hemm huwa jġeddet imħabbtu lejna u jerġa' jkun għalina l-arus u l-qaddej. U li hu imħabba jurina xi tfisser tħobb. Marija, Om l-imħabba, int kont preżenti f'Kana waqt it-tieġ, kont preżenti fuq il-Kalvarju waqt is-sagrifiċċju tal-imħabba. Tinsab preżenti f'kull knisja waqt kull quddiesa. Erġa' semmalna l-istedina tiegħek, il-kliem li jgħid lill-Qarrejja f'Kana: Għamlu kull ma jgħidilkom hu. Waqt din l-ikla qaddisa, ibnek jerġa' jgħidilna: Għamlu dan tifkira tiegħi. Omna Marija, għenna ninżgħu l-ilbies sabiħ, l-unuri, il-poter, u flok dan kollu nilbsu il-fardal biex inkunu għaddejja ta' xulxin u tal-mulej, int li inti il-għaddejja tal-mulej. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif fil-bidu issa u dejjem nibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni stazzjon. Ġesu jitlob fil-ġnien taż-żebbuġ. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Via per sanctam crucem tuam redemissimus. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq il-għolja taż-żebbuġ u d-dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom itolbu li ma tidħlux fit-tiġrib. Imbagħad tbiet minnhom daqs tefa' ta' ġebla u jinxteħet għall-kubtejh jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid, warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Dejrlu anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb. Fil-ġnien tal-Eden, Alla joħloq il-bniedem fuq xbija tiegħu u jinżel jippassiġġa miegħu. Il-ħalliq jitkellem mal-ħlejqa tiegħu, iżda x-xitan jidħol bejniethom u jkisser din ir-rabta. Hekk li l-bniedem jagħti widen mhux aktar għall-kliem il-ħalliq, iżda l-kliem il-qarrieq. Fil-ġnien taż-żebbuġ, bejn il-bniedem fis-sikta tal-lejl jerġa' jiltaqa' mal-missier u jitkellmu flimkien. Liben idur lejn il-missier u jgħidlu: Missier, tkun magħmula r-rieda tiegħek, mhux tiegħi.
dak li tkisser fl-Eden issa jieħu l-ħajja fil-ġnien taż-żebbuġ. O Marija, ġnien tal-ħallieq, ġufek huwa qalqa għammiela li fih ġie misruħ il-Verb Divin. Fik u bik, il-kelma ta' Alla saret bniedem bħalna. Inti il-mara li tos qalbek din il-kelma u taħseb fuqha. Inti titkellem mal-kelma ta' Alla. Iżda inti wkoll il-mara ta' skiet. Iva, fi skiet tiltaqa' mal-ħallieq. Għaliex fina u madwarna jinsab ftit silenzju. Għaliex nibżgħu miskiet. O Marija, għallimna nħobbu iskiet. Enna nidħlu fil-kamra ta' ġewwa u hemm fil-fond ta' qalbna niltaqgħu mal-kelma divina. Dik il-kelma li jomna l-Knisja tiżra fina permezz tal-predikazzjoni u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Enna nifhmu li meta aħna inħadnu il-kelma nintebbħu verament li l-kelma hija tħaddan lilna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif fil-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. U lejja ħenna lina u l-maħfra tal-ummitna għalina. Empatija fal-puġura li mal-gwejja ifnija. Ħasetlhom imbirka. Xweġa ġarbet u xefnija meta ratu fid-dmartija. Nom il-bina it-tielet stazzjon. Ġuda jitradixxi lill-imgħallem tiegħu. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemissimus. Mill-Vanġelju skont San Mark. Minnu fih kif kien għadu jitkellem, wasal Ġuda, wieħed mit-tnax, ġema nies miegħu, armati bis-sjuf u l-bsaten, mibgħuta mill-qassisini l-kbar u mill-kittiba u x-xjuq. Malli wasal, baqa' sejjer fuqu u qallu Rabbi u bisu. Huma meddu jdejhom fuqu u qabduh. Alla u l-imħabba. Kristu l-imħabba inkarnata għammar fostna. Ġi fostna jipridka l-imħabba. Ħobbu lill-edewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom. Ġi fostna jxerret l-imħabba. Anqas jien ma nikkundannak, mur, u millum il-qoddim titnibx iżjed. Ġi fostna u għex l-imħabba. Ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba aktar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi. Il-bewsa, sinjal ta' mħabba, issir gidba, tradiment. Ġuda, il-mażul, id-dixxiepli, issa huwa traditur. Kristu li mgħallem, ir-raj it-tajjeb, dak li l-folla tiġri warajh, issa jinsab waħdu, abbandonat, it-tradut. L-imħabba mhix maħbuba. O Marija, ismek ifisser il-maħbuba ta' Alla, il-magħżula. Inti tfakkarna
li bħalek aħna il-maħbubin ta' Alla. Hawn qiegħda l-imħabba, mhux aħna ħabbejna l-Alla, imma hu ħabna l-ewwel. Marija, ħajtek hija storja ta' mħabba u ma tafx xi tfisser il-kelma tradiment. L-istorja ta' Ġuda hija l-istorja tagħna. Fakkarna Marija li jibnek Ġesu li tradut, l-abbandonat, li l-naqat ma wasejja li abbandonana, għax tista' mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx qalbi nġufa, imqar jekk din tinsa, jiena ma ninsir qatt. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja l-għalina u l-maħfra ta' gwietna tfatina. Al culminem tossalia, illum prisuti pria, scintara il-ħadha. Mi mai hosit veia taha, scinta Christulum il-naha, fnicet virma bina. Ir-raba' stazzjon. Ġesu ikkundannat għal mewt tas-salib. Adoramus te Christe et benedicimus tibi, quia per sanctam crucem tuam redemissimus. Mill-Vanġelu skont San Mattew. Mela kif kienu miġbura, Pilatu għalilhom lil min triduni nitilqilkom, lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu l-Messija. Huma aktar bdew jgħidu salbu. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tawulhom biex isalbuh. Ġesu li tajdaw l-lomja li fejja il-morda, li temma il-folol, li qajjem il-mejtin, jiġi ippreżentat is-salib. L-innoċenti huwa ikkundannat u Barabba, il-ħati, jirċievi l-ħelsien. L-isem ta' Barabba ifisser it-tifel ta' missieru, huwa l-isem li kien jingħata lil tfal illeġittimi, tfal li ma jafux minnu missierhom. Barabba huwa xbija tagħna li minħabba jdnub sirna u li tilbot mill-missier. L-isem Ġesu ifisser dak li jsalva l-poplu minn dnubietu. Ġesu ġie fostna biex jurina l-missier, l-iben waħdini tal-missier, l-innoċenti, jirċievi s-salib biex permezz tiegħu kull bniedem jerġa' jiltaqa' mal-missier. Marija, għallimna nimxu tawliet adottivi ta' Alla. Inti qatt ma tlaqt lill-missier għaliex ma tafx x'inhu dnub. Bil-qawwa tal-Ispirtu tajtna l-iben tal-missier. Fuqna wkoll niżel l-Ispirtu Santu li kuljum jagħtina l-qawwa li jinduru lejn il-missier u nsejħulu missier jitqaddes ismek. O Marija, ibqa' magħna biex qatt aktar ma nitolbu il-mewt ta' wliet innoċenti għaliex dawn huma ħutna mifdija bid-demm ta' Ġesu Kristu Sidna, kuna l-kbir u l-iben tal-missier. Gloria lill-missier, lill-iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu.
وليا أن علينا من مغفرة ذنوبنا قتلنا. Al nubitaget suhati, il Gesù iratui mati, ati suat plahina, ratil bina baet mio, naglim raital meutatio, wat li hargetu. Il-ħames stazzjon. Ġesu jiltaqa' ma' ommu Marija. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemis fimum. Mill-Vanġelju skont San Luqa. X'mun qal lill-Ommu Marija? Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. U int ukoll sejf jinfidlek ruħek. U ommu kienet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ. Fit-Tempju ta' Ġerusalemm, x'mun idur lem Marija u jgħidilha: sejf jinfidlek ruħek. Mill-ġdid, fit-Tempju ta' Ġerusalemm, Marija b'qalba maqsuma iddur lejn bina u tgħidlu: Ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? U Ġesu jweġibha: ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Marija twas f'qalba dawn il-ħwejjeġ. Issa, fit-triq tal-Kalvarju, mill-ġdid l-om tiltaqa' ma' bina, l-om b'qalba maqsuma, liben fit-tbatija. It-tnejn miexja flimkien fis-silenzju, mingħajr ma jnisslu l-ebda kelma, miexja it-triq tas-salib. Din id-darba Marija ma reġgħetx staqsiet għaliex. Din id-darba Marija tos f'qalba u temmen li dawn huma l-ħwejjeġ tal-missier. Marija fid-dulur, fit-tbatija, hija l-ħinja. Għaliex ħinja dik li jemnet li seħħ kull ma bagħad jgħidilha l-Mrej. Għaliex ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. O Marija dolorata, inti ħinja għaliex inti il-mara tal-fidi. Aħna wliedek, bħalek u bħal ibnek Ġesu nimxu triq tas-salib. Iżda spiss nistaqsu għaliex it-tbatija, għaliex dal-mart kollu, għaliex il-mewt. F'dawn il-momenti jekk jibża għalina, o Marija, qawwi l-fidi tagħna sabiex narfu nemmnu li t-triq li twassal lejn il-Kalvarju hija l-istess triq li twassal fuq il-għolja tal-ħinja. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Mulejja għanna lina u l-maħfra ta' dnubitna fatina. Omu għajta bħabalija, jelin ħozik il-batija, biex jinnibki miegħek. Kebes qalbi nar ta' mħabba, u tħallija għat-trittaba, imħabti għal-Kristu. Is-sitt stazzjon. Ġesu jaqa' taħt is-salib. Adoramus te Christe et benedicimus tibi,
Quia per sanctam crucem tuam redemistimun. Mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart, bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu refa' fuq il-martana, tapa b'nikettana, miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Adam insawwar mit-trab tal-art minħabba dnubu fit-trab jerġa' jmur. Kristu, it-tieni Adam, minħabba id-dnub tal-ewwel Adam, jinsab wiċċ imwiċċ mal-art, mobbi bit-toqol tal-mart kollu tagħna. Taħbix wiċċek minnu. Dan huwa s-Samaritan it-tajjeb li niżel mis-sema għalik. U meta rak ma baqax sejjer, iżda tħassrek u niżel biex idewwilek il-ġrieħi. Dan huwa r-raj it-tajjeb li minħabba fik ħalla id-dar tal-missier u ġie jiġġerra fid-dinja biex isibek. Ħallih jerfek fuq spallejh u jdaħlek id-dar tal-missier. Marija, is-Samaritan it-tajjeb, inti koll il-merħba tar-raj. Taħt il-ħarsien tiegħek aħna l-koll niskennu, la twarrabx it-talb li nagħmlulek. U meta naqgħu taħt it-toqol tas-salib tal-mart, meta fuqna jaħkem id-dlam ta' dnub, semmalna mill-ġdid leħen ibnek. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u imtaqlin u jiena jinserraħkom. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Fil-bidu tissaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. U lejja minna l-inna u l-maħfra għal-dumietna għatina. O għatisa jisma talbi, dawk il-jali edni f'qalbi, tibnek Ġesu msalla. Aqsami eriti patija, għal Ġesu l-imħabba fija, xerred demu kollu. Is-seba' stazzjon. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalem. Adoramus te Christe et benedicimus tibi, quia per sanctam crucem tuam redemistimun. Mill-Vanġelu skont Salluqa. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew jħabtu fuq sidirhom u jibku. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalem, mhux li jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Għax hekk dan kollu qegħdin jagħmluh lit-zokk meta għadu aħdar, mela xi jsir minnu meta jinxef. Ftit mumenti qabel il-poplu għajjat, salbu, salbu. Issa, kotra ta' nies fosthom xi nisa jinsabu mixja warajh u jibku. Kif jista' jkun li seħħ din il-bidla, din il-konverżjoni? Iva, il-konverżjoni tista' sseħħ li żejjed tieqaf u tħares lejn Kristu msallab. Meta tikkontempla s-salib tara l-imħabba ta' Alla u fih
isseħħ il-konverżjoni u terġa' ddur lejh biex tibqa' miexi warajh. O bint Sion, intaf xi tfisser il-bikja ta' ibnek fuq Ġerusalem? Int ma bkejx bħan-nisa ġodda Ġerusalem. Ibqa' jimxi magħna u Marija. U għedna narfu il-preżenza ta' ibnek fostna. Għallimna nimmeditaw fuq l-imħabba tal-Missier biex narfu id-dnub tagħna meta bħan-nies ta' Ġerusalem mal-qajniex li mibnek imxandar lilna minn omna l-Knisja mqazzat. O bint ta' Ġerusalem, urina t-triq tal-konversjoni, it-triq li twassalna l-kol f'Ġerusalem tas-sema. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħellalina u l-maħfra ta' tobitna fatina. Ej Ġesu nibkid nobiti, fis-salib naraħ tieti, sakemm ngħix fil-ħajja. Kemm nixtieq nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmu tiegħek, nissieħeb minn qalbi. It-tmien stazzjon. Ġesu mejjun minn xmun minn Ċirene. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Via per sanctam crucem tuam redemissimus. Mill-Vanġelu skont San Luqa, huma sejrin bih qabdu wieħed jismu Xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-raba u għabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Ftit tal-ħin qabel Xmun id-dixxiplu jistqar. Mulej, lest li niġi miegħek, lest li nieħu l-mewt ukoll. Issa Xmun ieħor li ma hux dixxiplu li b'kombinazzjoni kien għaddej minn hemm jiġi imqabbad jerfa' s-salib. Kull dixxiplu ta' Kristu jeħtieġ jerfa' salibu u jimxi wara Ġesu. Iċ-Ċirinew jerfa' salib ħaddieħor, jerfa' is-salib ta' Ġesu. Ġesu aċċetta is-salib bl-imħabba u bil-libertà. Iċ-Ċirinew imġiel jerfa' is-salib. X'bidla, x'misteru. Xmun minn Ċirene jinbidel f'Ġesu. Xi trid tgħidilna b'dan mulej? Dan seħħ biex aħna narfu o Ġesu li jint għalina iċ-Ċirinew. Dak li Xmun minn Ċirene għamel miegħek, int tagħmlu magħna kuljum. Is-salib li ċ-Ċirinew qiegħed iġorr ma hux tiegħek mulej. Dak huwa tagħna, dak huwa frott id-dnub. U inti terfa' fuq spallejk dak li hu tagħna. O Marija, Ċirinew ieħor, int mhux biss serfajt għal ftit ħin is-salib, iżda b'imħabba u libertà sħiħa mingħajr ma kont imġiela offrejt ħajtek kollha kemm hi lill-Alla. Minħabba l-iva tiegħek u seta' jsir bniedem bħalna u jsalvana. Om tar-Redentur, enna biex aħna wkoll bla ma ħadd ma jġelna nofru ħajjitna biex ngħinu lil ħutna li qed ibatu dak li jonqos mis-sofferenza ta' Kristu. Enna biex flok noqogħdu nitħassruhom bħal Ċirinew immiddu idejna u ngħinuhom. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.
kif kien mill-bidu, issa u dejjem, għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidina Ġesu Kristu. Mulejja, ħenna u l-maħfra ta' dnobitna għadina. Ew Ġesu et li udini fu il-pjagi kun miskini u l-passjoni tiegħu. Ġelin ħoss il-pjagi fija jisali batija u nisa f'abdem. Id-disa stazzjoni. Ġesu imnezza minn ħwejġu. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemissimus. Mill-Vanġelu skont San Ġwan. Is-soldati ħadu lil bistiew u qasmuh f'erba, sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika li kienet libsa bl-aħjata minn suġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu ma nqattawix, iżda naqtu x-xorti għalija u lil min tmiss jaħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid ħwejġi qasmu bejniethom u għal il-bisi tefgħu x-xorti. Fl-Eden minħabba tmur, il-bniedem jinżel lill-Alla. Iżda l-mulej Alla għamel lill-Adam u l-Martu ħwejjeġ tal-ġild u li b'isomlu. L-imħabba tal-ħallieq tlibbes lill-bniedem permezz tal-maħfra. Fuq il-Golgota, il-post tal-mewt, il-bniedem jieħu f'idejh lill-liben tal-Alla, ineżżew minn ħwejġu u jitfa' x-xorti għal ftit ħwejjeġ kollha demm. X'ġenn, x'kuntradizzjoni. Il-bniedem maħluq biex iħobb. Maħluq biex jaqsam ħajtu maħutu. Marad bil-marda tal-poter, tal-wirt, u ftit ħwejjeġ jgħix fil-mibeda. Marija, ir-raj tajjeb li taħajtu għannaġ tiegħu, iġborna fl-imkien taħt raj wieħed. Anqal qalbna għall-imħabba biex hekk iseħħ li mibnem. Meta nintrefa' l fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Sultana tal-paċi, għatina il-paċi ta' ibnek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidina Ġesu. Mulejja, ħenna u l-maħfra ta' dnobitna għatina. Erġni imbirka jaf miegħi f'jum il-ħaq biex it-tmiem tiegħi fin-nar qatt intielet. O Ġesu meta sejjaħni kullhom tiegħek li tiftaħni għal-renju ta' dejjem. L-10 stazzjoni. Ġesu imsammar mas-Salib. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Ja per sanctam crucem tuam redemissimus. Mill-Vanġelu skont San Mark u wasluh f'post jismu Golgota li jfisser post il-Qarrejja u tawh jixrob imbit imħallat bil-mirra imma hu ma rridx jieħu minnu. Imbagħad salbuh. Kienet it-tielet sija x'jinsalbuh. Il-kitba li turi l-ħtija tal-kundanna tiegħu kienet tgħid hekk: is-Sultan tal-Lut. Fit-tielet sija tas-sitt jum salbuh
kien ukoll fis-sitt jum meta Alla ħalaq lill-Adam. Huwa fis-sitt jum meta l-bniedem isallab lil Kristu Adam il-ġdid. Salbuh, x'kelma kera, x'kelma kifra. Il-bniedem isallab lill-liben Alla, lis-Sultan tiegħu. Sultan li ma ġiex biex ikun moqdi, iżda biex jaqdi. Sultan li ġie biex imut għall-poplu tiegħu. Sultan li t-tron tiegħu huwa s-salib. Om ta' min ħallek, minnek tfisser Adam il-ġdid. Om il-ħajjin kollha, ressaqna lejn is-siġra tal-ħajja biex induqu l-imħabba ta' ibnek. Verġni mbierka, għenna insamru ħarsitna fuq ibnek biex narawh preżenti fid-dbatija ta' fotna. Għallimna naqduhom b'imħabba sinċira u hekk fit-tmiem ħajjitna il-mulej jidur lejna u jgħidilna ejjew imbirkin minn missieri, ħudu bwiertkom is-saltna li ħajjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-arġu sejtuni, kont barrani u l-qajtuni, kont eri u l-ibbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżżuruni. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. U lejla ħedda għalina u l-maħfra ta' ħubitna għatina. Għadillom il-qalb maqsuma, dak li brar bruġi mitħuma, nifred sejfin niket. Kedbatija fal-muġuwa li madwija nifnija, ħasset l-om imbirka. Il-11 stazzjon. Ġesu imut għalina fuq is-salib. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Via per Sanctam Crucem Tuam redemisti mundum. Mill-Vanġelu skont San Ġwan. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejja qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. Kif Ġesu ħal qal: kollox hu mitmum. Imbagħad mejjel rasu u ratru. Fid-deżert, fil-bidu tal-missjoni tiegħu, Ġesu ġie tentat biex jiġħad lill-missier u tlob wieġeb. Lill-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Issa li wasal fl-aħħar jerġa' jiġi tentat. Ħajjinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. Ġesu jistqar: Missier, fidejk li nnerfi ruħi. Fidi sħiħa lejn il-missier, Ġesu jintelaq fidejh. Fl-Eden, Adam jiġħad il-pjan tal-missier u minħabba fekk tidħol il-mewt. It-tieni Adam, Kristu, fil-punt tal-mewt, iwettaq il-pjan tal-missier u bekk issir għalina għajn tal-ħajja. Mill-kustat ta' Adam rieqed toħroġ Eva. Mill-kustat ta' Kristu mejjed titwieled il-Knisja. Il-poplu ta' dawk li jemmnu. Iċ-ċenturjun bniedem pagan
Meta jara dan kollu, jistqar il-fidi tiegħu. Dan hu tassew liben ta' Alla. U Marija, int obdejt sal-aħħar anke meta sejf id-dulur nifed il-qalb tiegħek. Fl-Eden, Eva sabet ken taħt is-siġra tal-qerb. Iżda inti tisken taħt is-siġra tal-ħajja. Manqa mas-salib. U hekk issir id-dixxieplu, il-Knisja. Lilek aħna u li Eva irridu nixbħu. Imxi magħna jew tul it-triq tal-fidi biex meta niltaqgħu mad-dubji mid-diffikultajiet bħalek induru lejn il-Missier u b'fiduċja ngħidulu ħajsir minni skont kentek. Nistedinkom eżjes li kol kemm aħna anke intom telespettaturi minn djarkom jew ninżlu warku bdejna u nagħmlu sens ta' adorazzjoni lil Kristu li miet biex jagħtina il-ħajja. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Sidina Ġesu Kristu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' tnubietna fatina. O Ġesu tal-akbar ħina jisma' talbi kun ħanin, soba kbira qalbi mnik tal-tnubieti wiskefin. Ħenna lija, o Ġesu, surat manżid, jizdan ħobo qalbi kollha, ħajti kollha jidarri. Twissietek kollha mħabba baħardija ta' kull ġid, ta' triġdejjar fi sħalkiku ma kontx tiegħi inti sid. Enna lija, o Ġesu, surat manżid, jizdan ħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jidarrit. 12 stazzjon. Ġesu mejjed imqiegħed fih dan ommu. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemisti mundo. Mill-Vanġelu skont San Mattew. Kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bot, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Xejn sar fil-għaxija ġie raġelani minn Arimatija jismu Giuseppi li hu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu il-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Marija għal-ilha żmien biex teħles u weldet l-ewwel iben tagħha u medditu f'maxtura. Mill-ġuf ta' Marija Verġni twilet l-awtur tal-ħajja, l-iben ta' Alla jsir bniedem. Issa d-dinja terġa' tpoġġih fih dan ommu, mhux aktar ħaj imma mejjed. Dak li d-dinja għamlet ma' Ġesu tkompli tagħmlu lilna. Għax jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li li batni qabel ma batet lilkom.
ukoll irċevejna l-ħajja mill-ġuf tal-Knisja Omna permezz tal-Mamudija u sirna uliet adottivi ta' Alla. Iżda d-dinja permezz tal-qerb mifruwat tagħha qed toqtol fina l-bniedem il-ġdid, qed toqtol fina l-paċi vera, qed nissel fina dlam fl-lockdown. Fejn nista' nerġa' nsib il-ħajja, il-paċi, id-dawl. O Marija, u xbija tal-Knisja, kun inti turina t-triq li twassal fiħdan il-missier. Tal-ħniena, fakkarna fl-imħabba ta' Omna l-Knisja li dejjem tistedilna biex nirritornaw fiħdana. Għatina l-kuraġġ li jinqumu u mingħajr biża' nersqu fiħdan saċerdot biex nerġgħu niksbu minn għandu il-ħajja permezz tas-sagrament tal-maħfra. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Mulejja, ħillarina, u l-maħfra ta' dnubitna għatina. Xweġa ġarbetu xtefrija, metaratu fid-batija, nolilina Al-kull bidem tossalija, il-lob Kristu tibkija, x'min taraf il-ħasra. It-13 stazzjon, Ġesu mitfun f'qabar ġdid. Adoramus te Christe et benedicimus tibi, Quia per sanctam crucem tuam redemptimum. Mill-Evanġelu skont San Ġwan. Wara dan, Giuseppi minn Arimateja li kien dixxiplu ta' Ġesu, bil-moħbi għax kien jibża mill-lut, mar u talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġi u ħal-ġisem tiegħu. Ġi wkoll Nikodemu, dak li qabel kien mar għand Ġesu bil-lejl. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu. Id-dawl veru li jdawwal fil-bniedem ġie fid-dinja, ġie f'daru u niesu ma laqgħux. Imma li dawk li laqgħu tawhom is-seta li jsiru u li tallem. Ġuda l-Iskarjota, id-dixxiplu, jitradixxi lill-imgħallem u jidħol fid-dlam. Giuseppi minn Arimateja, id-dixxiplu moħbi, ifittex id-dar. Nikodemu fid-dalma tal-lejl isib id-dawl lill-Kristu. It-tnejn jilqgħu lil-mulej u jsiru uliet id-dawl. Issa uliet id-dlam jifirħu għaliex dak li qal jien huwa id-dawl tad-dinja jiġi midfun f'qabar, jidħol fid-dlam u jagħmar fid-del tal-mewt. Kristu, id-dawl tad-dinja, jinżel fl-imwiet biex jeqret il-mewt. B'hekk isseħħ il-kliem il-profeta. Il-poplu li kien jgħix f'art id-dlam ra dawl kbir. Marija, wieqfa kont ma' ġenb is-salib, wieqfa b'qajt quddiem il-qabar. Inti il-mara tal-fidi, temmen li id-dlam ma jistax jirbaħ fuq id-dawl. Temmen li il-mibeda ma tistax tirbaħ fuq l-imħabba. Temmen li il-mewt ma tistax tirbaħ fuq il-ħajja. Wieqfa, kollok tama
tisar u tistenna il-midja tal-arus. Hekk li fisem il-Knisja tressa x-xewqa tal-umanità u tajjad, ejja mulej Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Sidina Ġesu Kristu. Mulejja ħennarina, u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Min ma jħoss il-wejja taħħa, x'min ta' Kristu l-om jilmaħma, f'niket birma bija. Għadlu bitta Ġesu ħatin, Ġesu miratu jibati, taħti swad laħnin. L-14 stazzjon. Ġesu rebbieħ fuq il-mewt. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Mill-Vanġelu skont Santwarju. Marija daret lura u rat li Ġesu wieqaf. Iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu għalilha mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, ejli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha Mirjam, idaret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu għalilha la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-Missier, imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitla għand Missieri u Missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Nazaret li mnisla mingħajr dnub, ġiet magħżula minn Alla biex permezz tagħha l-iben t'Alla isir bniedem bħalna u fih il-bniedem jerġa' jsib il-ħajja. Marija oħra minn Magdala, dik li dnubieta li kienu ħafna inħafru għax ħabbet ħafna. Issa hija magħżula minn Kristu biex tkun dik li tagħti l-aħbar li Kristu ħareġ rebbieħ fuq il-mewt. Marija il-Madalena qabel l-istess dixxipli issir l-ewwel xandara li fi Kristu kull bniedem isib il-ħajja. U b'ferħ tajjat rajt il-mulej. Marija Santissima, inti l-ewwel waħda fostna li qed tgawdi l-glorja ta' Kristu rebbieħ fuq il-mewt. Inti tinsab fil-glorja tal-Missier. Om tagħna Marija, mis-sema pajjiżna dawwar dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. U issa li jinżajna l-bniedem il-qadim u lbisna l-bniedem il-ġdid permezz tas-sagrament tal-Magħmudija, għenna nfittxu dejjem il-ħwejjeġ tas-sema. Għatina leħnek biex nistqarru maħutna kollha. Is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar u l-ħniena tiegħu tinfirex kull żmien. Għatini l-kuraġġ biex bħal Marija ta' Magdala nistqarru rajt il-mulej u waqam tas-sew. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Sidina Ġesu. Mulejja ħennarina, u l-maħfra ta' dnubietna tina. Nitolbu. U Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, intritt li jommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna
li ju Alla u li miegħek jgħix u jisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra